l-ispettaklu jkompli The Entertainers jkompli minna unek nix insellem il-daw kolla li għadhom kemmen għadduman għantukom is-sera ta' tajba u grazzi ħafna tal-li qegħdin issegwu wkoll dan il-programm. Palma ċanajt fil-bidu llum il-mistieden speċjali tagħna moħħad ħlief Mr. Ryan Borg! Issa! Għaxek! Għada law, kif għana? Kif għana, Ryan, kollu s-sew? All right, all right, all right. Ovvijament, grazzi ħafna tal-għajt l-istadina tagħna, fiżem tim ta' produzzjoni, ħana għandu pjaċir, nilqgħu ħafna mill-artisti li ħafna minnhom kollu nafuhom fir-realtà, però nitlu naqri iktar fil-font, mhux vera, nitlu naqri iktar fil-font. U ma nistax ukoll ma nippreżentax il-mistieden residenti tagħna jagħmlilna dik ix-xarba tajba li jagħmlilna ta' kull ġimgħa għalikom Mr. James Aquilina. ċanna, Sir James. Grazie ma' tazzi. Kulħadd min jiġiegħu kulħadd ikun qed jieħdu tazzi. Forsi tinfisek. Forsi ma tafx kif, ifhem li ġejjin miliet rajf, li hemm qegħdin. Żbieħ, żbieħ. Ġejjin miliet. X'għandna llum James? Mela, llum għandna bażi ta' coconut. Għandna r-ram, golden ram. Għandna l-pina colada mix, għandna coconut, cream of coconut, pineapple juice, u mbagħad għandna l-blu. U għandna cream fuq. Fil-fatt il-Ryan saqsejtu. Interessanti il-kontenituri li għadna, mamma mia, James. Interessanti il-kontenituri li għanna. U għaparti mix-xogħol tagħna. Verament, verament zbi. Verament zbi. Isu xifri xkun ta' xifri ħad għanna. Ħafna. Isu għin jafna ħob il-kokora, James. Ekkin, ekkin. Ġobta dak tal-fwi. Eħ tal-fwi, ħak jinda. Tara, ux. Tara, miksologistana. Għandek l-intelli. Aħna, ovvjament, sa' nistidek biex tibda taħdem il-xarba ta' l-lum, James. Jina nfakar daw kolla li, jekk intom issemmu żewġ ingredienti biss, mill-li għati għamil, James, u ovvjament, nizzuwa fil-paġna tagħna ta' The Entertainers, titlu bit-ċans li tirpod the big bucket, grazzi għal-mixologistana, hija xarba verament tajba u taħlita, verament tajba. Ryan! Ryan u għabelti! Faqalu! Ħana għabelti, għemma l-għom fejn u għal-belti. Għetteraw dawk li dejt il-għajnek, nuk pieċina mela. Trabbejt il-belt u inti żgħir fost erba taħwa. Ekku. Kif kienet tfulitek u kif kont murek maħutek? Sanet, nirranġan għaxar, eċrajt ċarja unek, għax. Għabel ma bdejna ħana ċaħġa. Għabel ma bdejna, kien il-lumma jarani Ivan Spiteri Luka, so ħagġa li għamilli ħabbi biex għalim u għara. Dik jgħat trademark. Aħna Ivan Spiteri Luka, so ħobbitina dik il-ħames t-swaba. Darba d-dejt minna dik. D-dejt minna. Għamil ġima. Jina d-dejt milix minna. Għamil ġima bistifnekek. Il-belt, jina, il-belt, ovvijament trabbejt il-belt, trabbejt mal-ġenituri tiegħi u l-iktar u l-iktar. L-iktar li ktajt l-belt l-ewwel ħaġa tmur fit-tfulieti huwa triq San Nikola, il-belt Valletta fejn hemmhekk kont titrabba ma' Nanna Gladys li kont inħobbu ħafna. Ara naqra xi ħlew. U dak huwa żmien meta kelli seba' snin. Ara xi ħlew kemm hu gustu. Kelli sinna nieqset tinnutaw u biex ma tidirlix. Jien naħseb li għadek tixtieba fl-opinjoni tiegħi. Taħseb? Iva ta'. Xi ħlew. Eh, xieba vera. Emma raw. Xaħlew, nsemmu il-mami u d-dadi. Il-pilastri, il-mami Frida u d-dadi Toni. Daka l-ominaw, l-ombosa. Fabril li għadda, daku għa surprise, għalju, bħalissa għet jaraw, ġifiri, ħajħdu għab surprise għet jaw dak il-ritrat. Id-dadi ma jiddejqx mil-kamra, ġvi juhu gosk, fil-fat kif għet jaraw. Kradu maraw, ġda? L-ewel wieħed, pero l-mami ma tuħu jgħos xej ma ta' nsemmi għax tisti ħafna ma. Proset. Kont ukoll il-fessut tan-Nanna Gladys. Ekku semmejtilek. Uġvera, uġvera. Nanna, ma nista ninsaqat. Nanna kienet taf bħala persuna, kienet mil-belt, kienet persuna li anka kil-parir li kienet it-tini. Per eżempju, najt wahda minnom darba mort mill-iskola mort għandu, għattila per eżempju, jinnna fli kienet għet qabat miħaj. U għart li biex inti ħdaqqa x'imkien partikolari n-nanna. N-nanna? Mela, ġifiri, għana kemm kienet, fimt? Jina kont sa' sekk ta' t-tilek xew le, kienet ta' t-tilek sew. Umbat jima, jina milta, u ximmort najt il-mami għalt li, għalt li inti kif għamiltek, għax kollha kien jafun li inti fel sew, fimt, kwit, għatta x'in-nanna għalt li, umbat ġifiri. Ma kienet taf, kienet t-tini fari tajbin u għadni nħobba sallum, sallum nimmissja ħafna. Per esempio, anke jiġu daw il-festi tal-miliet, jek tibdajt il-li, per esempio, għajt, nannit mandi xej, kemm minnaħa u kemm minn oħra. Però hekk f'dak iż-żmien illi konna nkunu kollha mal-mejda ma nannit hekk vera nħossa nħoss vojs bi. Dan huwa żmien hekk li kulħadd jgħaddi minnu meta jiġu ċertu festi. Ħafna, ħafna vera. Nibdew niftakru fit-tfulitna u dak li għaddejna minnu. U allura tibda anke tamalgama nies rabat rabatek li jkunu. Imma dik il-ħajja tibqa' żoma miegħek li qegħdin miegħek il-ħin kollu, mhux hekk? Ekku, għall-inqas hemm il-ħin li niftakru fihom għax dik hija importanti, importanti ħafna Ryan. Inti Tamira ħafna ċelebrità partikolari.
Oprah Winfrey. Why? Għaliex? Mela, profi toġobni ħafna anki għal-mod kif bdiet li ktar mara fejni, għal-mod kif bdiet li dina l-istorja tagħha nafx jekk rajtix, bdiet rajt tikteb kollu, bdiet mixej, letteralment mixej, u llum il-ġurnata għandha d-ditti tagħha, għandha parti l-programmi tagħha miljonarja, biljonarja sew. U jiena dejjem nammira nies illi mhux li kellhom pedament minn fejn jibdew, illi kellhom min jinbuttom, forsi hawnhekk Malta forsi nsibuha ħafna din. Qabel ħafna. Li għax inti innaf għandek ċertu kapaċitajiet jew anke jekk m'għandekx kapaċitajiet ħatilħaq fejn trid. Imma personi vera bdew mixej. Kellha xi ħadd li jipprova jirkeb fuq vapur ta' ħadd ieħor biex jipprova jasal aktar malajr, pereżempju. Di vera bdiet mixej, di persuna li l-ħajja tagħha llum il-ġurnata qed tagħti ħafna wkoll għax anke qed tgħin ħafna nies, però eħe meta tisma' l-istorja tagħha bdiet mixej u jiena vera tafaxxinani ċerbita bħal dik illi eħe bdiet mixej jiena bħala provajt ukoll nibda mixej għalkemm għadni xejn. Infatti, infatti le, ma le, ovvjament, lokalment speċjalment jien flabrina tiegħi naħseb li wasal, però inti l-bidu tiegħek. Ovvjament minn xejn ukoll. Għamilt l-istalix tijak, kif kien il-bidu tijak. U anke kif inti irbat l-imħabba tijak ma televizjoni, per eżempju. Jina mullura t-niftet nara l-ben dawnek, ġifiri ħna kena program. Għafna memorju. Kollos s-sirt, dal-istazzjoni s-sirt u l-offsenari, ġifiri memorji zbieħ u tal-limt ħafna minn kull wieħed waħda minnhom. Għax jiena kont għadni vera żgħir, hawnhekk qed nara l-Pawlu Bombi wkoll li kien pedament qawwi. Għadu pedament qawwi. Kont inġalu jgħid kliem li mhux suppost, imma llum il-ġurnata, illum il-ġurnata għejni ħafna. U fil-fatt eħe, jiena bdejt minn hawnhekk ir-roots tiegħi u li bdejt nagħmel kollox. Il-ġudika vera jek, vera da fija li jekk, per eżempju, jina bdejt kamera, bdejt floor, bdejt production, bdejt. Deriġejt għat, audio ġi li għamilt. Għadika, enitni li għanke meta kont wara. Għadika, esperienzajt ħafna zmin mi għak, mudri. Fint, ħafna zmin. Dik enitni ħafna. Ryan u Josmar, Partners in Crime. Ekku. U ħafna ktar minn ekku, ġver. U ħafna ktar. Għanna li trattu koll. Jina smajtu koll li inti tħobbi s-sifer. Għara xieħlew, għammek, kombinazzjoni dal-axħar. Ma Mr. Josmar hemmhekk, morna l-Ingilterra, għax ta' minn Josmar għandu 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 l-Ingilterra, l-għura morna, ħrabna jumej, taf kif? U d-diri għamal għamajtu kollox, morna jumej, ftit jumej biss biex tajt ta' naqrax, biex xoltana u bil-programm u bl-affajt kolla. Impenjattif. Hemm xi post li tixtieq tmuru u qatt ma żort għadek rajn? Ara nixtieq immur l-Amerika, nixtieq immur l-Awstralja qatt ma mort. Imma l-istess, titmur għal-żmien, għal-żmien. Il-postijiet li titmur huma postijiet li. L-Awstralja għandha tmur għal-jumejn jew tliet ijiem. U fis-sajf hemmhekk mhux ħatmur għax fis-sens it-temp ikun differenti, ma xorta. Nixtieq immur ma tikolli naqaħin. Ma namur. Il-ħbieb għalik xi fissru rajn? Il-ħbieb ifissru ħafna u ma jfissru xejn. Fis-sens. Għaddejt ma' ħafna esperjenzi, għandha ħafna ħbieb, però l-ħbieb li huma intimi huma vera ftit. Il-ħbieb li tista' tafda magħhom huma vera ftit għar-raġuni li kif taqba' tgħid ħabib jaf illum juriek mod u għadu juriek mod ieħor. Taf li inti. Tibża mill-onestà minn xi ħadd li ma jkunx verament onest? Fehm ma tbiżanix essaġġ, però mbagħad tgħidlek jien nażilhom il-ħbieb. Allura naf sa fejn għandi nkun magħhom u naf sa fejn huma għandhom ikunu miegħi. Ġifieri ngħidlek ħbieb għandi ħafna, però ħbieb intimi vera għandi ftit, ġifieri togħdhom fuq pala waħda. Rajn, naħna sa kemm qed nitkellmu James pront lestinna xarba tagħna ra naqx ħlew, eh? Issa. Kemm xarba ovvjament estetikament verament sabiħa. Bit-turkważ. Verament sabiħa. Nerġa' nfakru x'għamilna James. Mela, għamilna l-Golden Ram, għamilna jiena karota mix, coconut cream, għamilna l-pineapple juice, mbagħad għamilna l-krema bil-blu. Bil-ġid blu, xejk għajnija u Interessanti ħafna, jien sa nistieden ir-Ryan, sa nistieden ovvjament il-James ukoll jiena qatt magħna. Cheers, seħ awguri. Iċ-ċinċin. Mhux vera, grazzi ħafna wkoll hemmhekk. Mamma mia xi ġmiel u verament tajba. Ovvjament l-element tal-kokonat qed jispikka huwa hija xorba. U vera, avoli qed ifdaw iż-żminijiet hija vera friska. Mhux itfaqli la fuq. U ġalek taħu iktar minn boqqa waħda ħanna najdu bil-Malti. Proses, James, eh? Thank you. Tomma dejjem, James. James, aħna għandu lek grazza ħafna, ovvjament aħna l-appuntament tagħna għandna l-sibt li ġejk il-bammejt b'xarba oħra nfakkarkom jekk intom tixtiequ anke tirbħu xarba imħalta grazzi għal mixologist tagħna kull ma tkom tagħmlu illi issemmu żewġ ingredjenti
mill xarbalet jamlinna James. U hekk allura iktbuha fil-paġna tagħna ta' Facebook tistgħu tirpu din The Big Bucket grazzi għal James Akulina. Aħna sa nkomplu l-ispettaklu tagħna, għax ovvjament Ryan imdorri wkoll f'dawn ir-reprezentazzjonijiet araw min jaf x'inhu għaddej bħalissa minn moħħu fil-waqt li qed jisma' lili. Ryan, qabel ma tagħlaq konna qegħdin nitkellmu insomma se nafu li inti mill-belt, it-tfulija tiegħek, kutek, il-ġenituri tiegħek, ġożmar, ħafna affarijiet oħra li huma marbutin miegħek. Però nixtieq nkun nafu wkoll aktar minn għandek. F'kelma waħda u fi frażi qasira, kif taħsibha pereżempju dwar it-tatu? Toġobni fuq ħaddieħor. Ma toġbokx fuqek, ħadajli, żgur. Però jiena affarijiet idejquni fuq, allura dejjem bżajt li nagħmel m'għandi. Għax ħaġa ma sax tneħħib hekk għalhekk dik. Meta nara xi ħadd pereżempju b'xi figeru hekk tajt vera sabiħa u hekk. Ma bad fuqek tajt tibda pereżempju. Però fuq inibsa. It-traffiku. Mamma mia. Tal-biża. Imma għandek hekk xi parir pereżempju. Ma nafx x'inhet nagħmel ħafna affarijiet fit-traffiku. Probabbli minn l-lajja sistija u l-ġiwa. Sal-biraħ stess, pereżempju, l-imsida mill-sija u kwart biex mort mill-imsida l-birkir kara. Taħat rispondi l-imes probabbilment. U ħafna karozzi. Dwar il-piercing. Weġġani, naraħ hekk. Man kemm naraħ fuq xi ħadd. U daħseb wara kemm ħadd tagħmel inti. Eħe. L-obeżità. L-obeżità hija kondizzjoni. U wieħed mill-kamera kont tagħmel. Noqogħdu attenti. Hemmx nagħmlu fir-realtà. Noqogħdu attenti. Hemm kollox limitu fil-ħajja. Il-mużika Maltija. Toġobni ħafna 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 ħafna. Kanzun ta' partikolari jekk li tajdi. Xemx. Xemx. Ryan huwa bniedem karattru paċenzjuż jew nervuż? Ryan huwa bniedem karattru paċenzjuż, però jekk ta' fastu l-switch. Taqbeż ilu, taqbeż blikra. You get the right nerve. U taqbeż ħafna. U minn xiex tibża? Nibża minn ħafna affarijiet, fis-sens nibża minn bildin. U minn l-affarijiet mill-insett li iktar hekk nibża. U nibża minn dawk in-nies li jidhru mod, però mbagħad minn wara jkunu mod ieħor. Tal-maskla aħna ngħidu. Dawk ibbeżżawna, dawk qalbeżżaw daqs il-bildin. Film favorit. Film favorit. Semmejt xi wieħed imma nsejt. Kelli ħafna. Favorit. Imma xi topic bħala film. U l-inħobb true stories, true stories. U x'qrati u x'nafin probablement. Eħe, dak it-tip. Tam ikunu komplikati iktar inħobbhom. Kantanti jew kantanta favorita? Kantanta Whitney Houston. Whitney Houston. Passatemp. Passatemp. Fil-ftit, jekk ikollok iċ-ċans. Jekk ikolli ċ-ċans hemm mhux nivvjaġġa. Passatemp tajjeb dan. U qawwi. Sanu niksu ritratti u nixtieq tikkummentali jekk dwarhom. Ħana nitolbu direzzjoni, jitilqulna il-ritratti hemmhekk x'qegħdin nara. Ara xi ħlew, hemmhekk mal-barokka, ma' Ġożmar u Ġożet. U Ġożet. Daka semmulhom hemmhekk. Dak għamilna grupp jismu bravissimi li qed taħt il-kappa tal-Ministru tal-Ministeru tal-Edukazzjoni qed imorru fl-iskejjel waslu messaġġ pożittiv. Kienet l-idea ta' Marija bħal dejjem dawn l-affarijiet u vera. Ħajna ftit żmien ukoll fil-bidu. Eħe, u vera qed joħroġ ġid anke mit-tfal meta jitkellmu eċetera. Hemmhekk. Ekku, għanna gruppi ħor, infatti. Emmek emminti, kombinazzjoni semmejt, emġozmar, emħuħu kol. Kien kunċet verament tajjeb dan. L-eċellenza. Unna unnek nix t-inselem il-ġozat anka l-ġovan, illi għamlu sajf sieħ, jgħamlu edukazzjoni, forma ta' drama, għatfall u kol, anke biex jgħatu valuri tajbin u joħorġu l-pozitivita. Ħareċ ħafna ġid. Daw affarijiet tiskantek. Tedik għana aħjin volontarju ta' ħafna ħafna ġid. Li kieku jkollok tilta' għamel personalità li ma diġ magħna? Ma' Whitney Houston. Ma' Whitney Houston? U għaliex? La tax toġobni ħafna. U nsaqsija għalfej. Għalfej għamlet li għamlet persona bħal dik illi tant kella. U din iddejqek il-fatt li. Iddejqni kif mietet ħafna. Għax xina kont nambira kella ħafna affarijiet, għalkemm bat fil-ħajja tagħha għafġet naqra. Fintek. U l-ħolma li għandek? Ħolma li għandi għandi ħafna ħolm, però l-importanti taf xnajt jien li nibqaddej kif jien u li nkun f'kontent f'dak kollu li nkun qed nagħmel. Kuk kelli nsemmilek xogħol volontarju, missjoni? Toġobni ħafna, nixtieq xi darba mmur nagħmel missjoni. U hemm xi post partikolari fejn titmur jew le? Le, xi anzi iktar ma jkun post fejn hemm ħafna faqar iktar aħjar. Li nibża ħafna għalhekk nixtieq ukoll, mhux b'mod egoistiku tagħmel, nixtieq biex ngħin. Imma l-iktar biex nieleb għaliex jien għandi OCD fl-indafa, allura li tagħmel ftit jien forsi ma tinħasilx kif tinħasel is-soltu, jiena ġieli ndum sija u nofs fil-bandi. Allura dik forsi nelibha. Mamma mia, però jidher Ryan, jidher. Illi qatta ħafna ħin, vanitus.
Insomma, da sekk ma fiaxej ħażina, no. Bat hemm kollox kif għandna l-ewwel, kollox bil-limitu. Inti darba spiċċajt fit-toilet? Eh. Eh? Xi. Ħajli, kont diħel tagħmel toilet. Spiċċajt ġo toilet. Eh. U x'ġara minn hemm? X'ġara jien naf. Ħajli. Ħajli, jekk taf xi ħaġa inti. U spiċċajt x'imkien ieħor forsi. Eh, all right. Issa minnu ġrat li dik, kumbelzuni dak ir-ritrat li rajna mal-barokka, eżatt, tara dak. Ħajdinna dak jiġi wara. Dak problem x'iltaqgħu mal-Ministru Evans Bartolo tal-edukazzjoni u jiena ġifieri kont qed hemmhekk u jiena l-ħin kollu. Nużal il-bathroom id-duk għanżajr, anka tħolġu r-restorant, meta jgħidli hemmhekk qiegħda, minn dejjem irid dan il-bathroom. Hekk xi ħaġa fija. U għattilhom nista' nuża l-bathroom fir-reception qatt li tħol hemmhekk qatt li jibqa' dieħel dritt. U jiena ġifieri qajdieħel ftaħt bib, ftaħt ieħor, u jiena ndivizzju li jista' tibgħu għal elimina wkoll li nibda nneħħi l-ċinturi u nibda nneħħi xi kultant anke l-ewwel anke l-ewwel buttuna. U spiċċejt neħejt l-ewwel buttuna u niżilt naqa' żib taf kif ħatidħol il-bathroom biex nibda. U niftaħ il-bib, niftaħ il-bib, niftaħ il-bib, u tħaltu minn snimu xienek, ftaħt il-bib, u nara l-ministru ma' mejda kolla nis. Dak il-ħi. Għajd li naqra, għajd li naqra xħassej dak il-ħi rajn. Xħass, anke anke nsemmi, għaw ċieħ ma'. Mamma mi, għandek raġu. Battik xtol. Battik ċunturin dawart, jok għatom skuza. Battik xtol. Imma taħtu tal-ministru, għalli li ma' importax bida jitħajġi. Għana l-ħin tagħna u jtir bħalma ta' finti waqt il-programm tagħna, però waqt il-break hekk tagħna inti għatli semmejt li kelma. Għatli, xatli, għajdi. Kanna xinni saħafna. Uwi, vej, għajdi, għatli, kem nishtiq. Xi darba nkanta. Nkanta, mela jħanu li, kajħan sa' tkanta mija. Għan kanta mija. U mela, sa' tkanta mija. Xili, ma' song. Għan għajdi l-ek jena. Għaris. Mela, dak tijak. Mill-ewel ħat induna li bidit hobba, Isa. Il-majestro mill-ewel joħon. Ara ġej. Jamma, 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 Grazie a voi! Thank you, Nico. Ovviamente, il bel prossimo del maestro Tana, con pronti, pronti. Grazie a voi, Ryan, tali in Oswok. U koltina qatmana, grazzi ħafna tax-xogħol tiegħek. Għadbost u nixtieq nirringrazzja lilkom hawnhekk il-ħin. U minn hawnhekk nixtieq pubblikament nirringrazzja Ryan li kien wieħed minn dawk in-nies li verament għeni f'dak li għandu x'jaqsam it-televiżjoni Maltija, grazzi mill-qalb. Affarijiet żgħar, affarijiet żgħin għax ngħid grazzi pubblikament il-Spiteri Lukas kollha hawnhekk it-tim kollu u b'mod partikolari lil Mark li anke dejjem sibtu meta kelli bżonnu u ngħidlu prosa għax permess tal-programm tiżmu ħafna kumpanija ħafna li jistisib fil-axjar. Grazzi ħafna Ryan, grazzi ħafna. Aħna minn hawnhekk sa nkomplu ngħidu grazzi lil dawk in-nies però intom komplu batu l-SMS-is fuq 50614997 aħna tajnikom ħafna kanzunetti, semmuna kanzunetta waħda, ibbatu għaf SMS u jekk tibatu SMS intom tistgħu tilbu dawn. Tlaqna nofri mkien.